Wara qtil brutali ta' Polina Maria Demska, il-Korp tal-Pulizija saħaq li ebda tfajla ma daħlet rapport għand il-Pulizija ta' fastidju sessuali mis-suspettat fil-qtil Abner Aquilina. Fil-medja ħarġu chats li juru allegatament li l-Aquilina jistiden lin-nisa biex ikollhom x'jaqsmu miegħu. Saħansitra jingħad li Aquilina ta' fastidju lil tifla ta' 14-il sena. Dawn iċ-chats li ħasbu lill-Korp tal-Pulizija juru l-mod aggressiv kif wieġeb is-suspettat meta n-nisa ma tawħx wiċċ. U dan kollu l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija li tappoġġja l-vittmi tal-kriminalità, Brian Farrugia, enfasizza l-punt biex il-vittmi ma joqgħodux jibżgħu milli jirrapportaw. Huwa stieden lin-nies biex jagħmlu kuntatt mal-Aġenzija għax barra li s-servizz huwa b'xejn u jingħata b'mod konfidenzjali, huwa importanti li wieħed ifittex l-għajnuna mill-ewwel. Staqsejnieh għaliex huwa taħtieġa li l-vittma ma toqgħodx taħsibha biex tirrapporta. U iktar ma tħalli dawn l-affarijiet jinfluwenzaw ħajtek, int qatt ma tista' tirkupra ħajtek kif kienet qabel. Għalhekk aħna l-appell tagħna u kemm jista' jkun jagħmlu kuntatt magħna mill-aktar fis. Dan jista' jkollok persuni li qegħdin jissawtu, m'hemmx raġel jew mara, jiġifieri anke f'relazzjoni, jista' jkun affarijiet anzjani tagħna li jkunu misruqa, żgħażagħ li jkunu bulit, kull forma ta' qatt kriminali, anke saħansitra teddid u insult, iħalli daw l-effetti li tinsemmi, l-effetti ta' trauma. Ma nħallux l-affarijiet għall-aħħar, iktar ma nħallu, iktar jiggravaw l-affarijiet. Brian Farrugia spjega li l-Aġenzija għandha qudiema numru estensiv ta' każijiet. Matul din is-sena, l-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità rat bejn u ieħor 90 każ fix-xahar. Qed nitkellmu każijiet l-iktar li kellna każijiet ta' violenza domestika, kellna wkoll każijiet ta' serq segwit bi frodi. Dawn huma każijiet li kollox issa naraw kif ikkalkulajna dej l-aħħar bejn 1200 każ f'sena sħiħa. Ma' One News dak li jmexxi l-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità spjega kif l-Aġenzija qed tikkumbatti il-messaġġi negattivi online. X'għandna nagħmlu jekk inti sfajt vittma ta' klima ta' mibeda online. Kellimna. Minn hemmhekk aħna għandna tim ta' professjonisti li nkunu nistgħu niggwidawk u minn hemmhekk naraw l-aħjar pass li mmexxu l qudiem. Aħna minn hemmhekk nagħtu support emozjonali, nagħtu wkoll gwida legali u anke informazzjoni fuq il-każ inkunu nsegwu. L-Aġenzija għal Vittmi tal-Kriminalità għandha tim multidixxiplinarju li konsisti f'membri mill-Korp tal-Pulizija, uffiċjali mill-Probation and Parole, professjonisti fil-qasam legali u psikosoċjali kif ukoll uffiċjali pubbliċi. L-Aġenzija għandha missjoni biex tajn lil żewġ kategoriji fis-soċjetà. Fl-ewwel każ hemm dawk il-vittmi li jkunu ntlaqtu minn kliem ta' mibeda fil-konfront tagħhom u fit-tieni każ hemm dawk il-vittmi li għaddew jew għadhom għaddejjin minn fastidju kriminali bħal vjolenza domestika u abbuż sesswali anki saħansitra fuq il-post tax-xogħol fost oħrajn.